mux faċli li tkun raġel. Tħobb mara waħda u tkun fidil. It-tentazzjoni toħloq pressjoni, il-pis tar-raġel huwa tqil. Bil-fors trid taħdem għall-familja, bis-sibt u l-ħadd bla m'għandek break. Flaxija magħha tispiċċa bla saħħa, ara jkollokx ħabtit inejk. Mara tal-ġen iġġenneka warajja u dawrek fuq subajja. Issa la xtrajta ħuda mara